60% tal-kandidati li l-Partit Nazzjonalista prova l-elezzjoni ġenerali li jmiss diġà kontestaw elezzjoni mal-istess partit. Dan ġie rapportat mill-Gazzetta Kulħadd fejn ikkonfermat id-diffikultajiet li l-Partit Nazzjonalista kienu għadu qiegħed iħabbat wiċċu magħhom sabiex jispira fiduċja u jsib kandidati ġodda ta' kwalità. S'issa ġew approvati 32 kandidat b'20 minnhom jew 60% diġà kienu kandidati nazzjonalista. Minn dawn il-kandidati 5 biss huma nisa, bl-unika kandidata mara approvata din il-ġimgħa hija wkoll attivista tal-Aqda Repubblika. Kandidat saħansitra kontesta l-ewwel elezzjoni fl-2003 għal numru minnhom l-elezzjoni li jmiss se tkun saħansitra l-5 waħda li se jikkontestaw. Il-kandidati approvati bejn Diċembru tal-2024 u Marzu tas-sena l-oħra kien responsabbli għalihom l-eks segretarju ġenerali Michael Piccinino. Min Marzu l-qoddim ir-responsabilità biex jinstabu l-kandidati waqgħet f'Oġor Charles Bonello li tellaq miegħu innifsu biex inħatar segretarju ġenerali. Madanakollu taħt assistent personali ta' Lorenz Gonzi l-affarijiet baqgħu mixjin fl-istess direzzjoni u minkejja li l-Partit Nazzjonalista jipprova jitqanżaħ biex juri li ta' parsi qed jiġġedded, fil-verità baqa' jippreżenta kandidati riċiklati. Il-fatt li wara 13-il sena fl-oppożizzjoni l-Partit Nazzjonalista mhux jirnexxielu jattira nies ġodda bħala kandidati huwa riflessjoni tal-apatija kbira li kien għaddej minnha taħt it-tmexxija ta' Bernard Grech u li għadu għaddej minnha Belix Borg bħala kap.